Waqt il-konferenza ġenerali annwali tal-Partit Laburista d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Daniel Mikallef irrimarka kif kważi sena mill-aħħar konferenza ġenerali wieħed jista' jara x-xogħol bla qies ta' dan il-partit f'qasir żmien. Huwa stqarr kif is-suċċess tal-gvern iħollu jorbot ma' kemm il-ġid jasal għand kulħadd, anke tfal. Kien hawn li qal li permezz tal-ħidma tal-Partit Laburista kull spazju miftuħ ta' tfal f'pajjiżna se jkun spazju fejn it-tfal ikunu liberi li jilagħbu verament ikunu tfal. Nista' nħabbar l-istazzjoni kunsillieri issa ħad tkun qiegħda tikkoordina u tibda l-ħidma sabiex tara li dawn jitneħħew u li t-tfal ikunu jistgħu jilagħbu b'mod liberu fil-ġonna u l-playgrounds tagħna. Ma jilagħbux hemm fejn idhom jilagħbu. Huwa kompla jsostni kif dawn il-bidliet fost l-oħrajn huma parti mill-aġenda riformista tal-partit li kienet u se tibqa' tkun fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Se ilu ġejt qudiemkom bi 3 punti. Li nġeddu l-istrutturi ta' dan il-partit, li nsaħħu l-kunċett ta' moviment u li nfasslu l-futur ta' pajjiżna. Kont għadni u nibqa' nemmen li dawn huma l-ingredjenti biex nibqgħu l-aktar forza politika rilevanti fil-pajjiż. Ħdimna fuq 3 aspetti u fadlinna ħafna iktar x'nagħmlu dwarhom. L-aġenda riformista trid tibqa' fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Qabel il-Perit Mikallef tkellmet il-President tal-Partit Laburista Ramon Attart li rrifletti dwar dak li jfisser għalija l-politika fil-waqt li tkellmet ukoll fuq dak li rnexxielu jikseb fi żmien ta' sfida dan il-gvern. Hija sostniet kif il-valuri li jmexxu lilha huma l-istess valuri li jmexxu lill-Partit Laburista u bekk wieħed jista' jara kif dan il-partit fil-gvern irnexxielu jibqa' bideh fuq il-pols tal-poplu. Fid-diskors tagħha hija sostniet li l-Partit Laburista huwa l-partit tal-ħaddiema u anke ta' min iħaddem għaliex dawn huma l-koll importanti u fiċ-ċentru tal-Partit Laburista. Għalhekk żiedet tgħid kif b'sens ta' umiltà l-Partit Laburista mhuwiex moħħu biex jirbaħ punti politiċi u meta jiġi l-mument tal-għażla l-poplu Malti, il-partit lest biex jiġi ġudikat. Min-naħa tagħna il-Prim Ministru isejjaħ l-elezzjoni m'għandniex dubju li dan isejjaħha fl-aħjar interess tal-poplu Malti Wawċi, aħna l-elezzjonijiet ma jdejqunix u qed ngħid dan b'sens ta' umiltà, ma jdejqunix għax aħna ser immorru quddiem il-poplu b'manifest b'saħħtu xprunat mill-mittidea u b'kandidatura b'saħħitha u għalhekk b'umiltà immorru quddiem il-poplu Malti Wawċi.